Nixtieq nissuġġerixxi lill-edukaturi li jżidu kontenut ġdid fit-tagħlim tagħhom, il-fraternità. L-edukazzjoni hija qatt ta' mħabba li dawlilna triq biex nirkupraw is-sens ta' fraternità biex hekk ma ninjorawx lil dawk li huma l-aktar vulnerabbli. L-edukaturi huma xhieda li ma jgħaddux biss dak li jafu, iżda wkoll dak li huma konvinti minnu, dak li jimpenjalhom ħajjithom. Jafu jħadmu tajjeb it-tlet lingwi, dik tal-moħħ, dik tal-qalb u dik tal-idejn, kollha f'armonija waħda, u hekk iħossu l-ferħ tal-komunikazzjoni. U jisimgħuhom b'ħafna aktar attenzjoni u huma jsiru bennejja tal-komunità. Għaliex? Għax jiżiraw din ix-xhieda. Nitolbu biex l-edukaturi jkunu xhieda kredibbli, jgħallmu l-fraternità u mhux il-konfrontazzjoni u jfittxu jgħinu l-aktar liż-żgħir u lil min hu vulnerabbli.